F'dawn l-ewwel mitjum ta' gvern ġdid saru diversi avvanzi fejn jidħol is-settur tal-ippjanar b'mod speċjali fl-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar. Sa mill-ewwel ġranet inħass il-bżonn li jorħsu t-tariffi għall-applikazzjonijiet li jkunu għamlu n-nies lil MEPA u permezz ta' din l-inizjattiva żdiedu l-applikazzjonijiet b'25%. Is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia qal li dan ma jfissirx li fil-MEPA ma hemm problemi u tkellem dwar djun kbar f'din l-awtorità li akkumulaw taħt gvern preċedenti u li ammontaw għal 28 miljun euro. Dan iżda mhux ħajaqta' qalb gvern ġdid li kommess li jġib il-bidliet neċessarji f'dan is-settur. Kontra l-perċezzjoni ġenerali tal-pubbliku li l-iżvilupp tal-art qed iwassal għad tkissir fl-ambjent se jkun qed jiġi żgurat li jkun hemm bilanċ bejn dawn iż-żewġ oqsma. Hemm bilanċ li rridu nagħmlu. Hemm il-bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent. Hija linja fina ħafna. U kultant wieħed irid jagħmel evalwazzjoni dwar il-benefiċċju ekonomiku, il-benefiċċju soċjali, dak li wieħed ikun qiegħed jagħmel ikkomparat mal-ambjent. F'din il-laqgħa ħarġu temi importanti bħal dawk ta' żviluppar tal-art b'mod speċjali żviluppar tal-lukandi. B'reazzjoni Michael Farrugia qalli beda proċess sabiex jinħarġu permessi biex lukandi jkunu jistgħu jibnu żewġ sulari oħra bilan li jżidu l-kompetittività tagħhom u bekk ikabru x-xogħol. U jien nieħu pjaċir mhux għax se jkun hemm żvilupp, mhux għax se jkun hemm bini, mhux għax se jkun hemm iktar ħaddiema fl-infrastruttura li qegħdin jaħdmu, imma li eventwalment daw il-proġetti iwasslu għal ħolqien tax-xogħol ġewwa pajjiżna, iwasslu biex jiżdied in-negozju u l-business ġewwa pajjiżna. Il-laqgħa ta' tnejn filgħaxija se twassal għall-aħħar laqgħa ta' konsultazzjoni it-tlieta li ħesset tkun immexxija mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Din il-konsultazzjoni ser twassal biex il-Gvern jasal għad-deċiżjonijiet tiegħu wara li jkun semma bir-reqqa dak li għandhom xi jgħidu il-Maltin u l-Awċin.